Brian Vella li jinsab fil-faċilità korrettiva ta' kordin jiskonta sentenza ta' omor il-ħabs dwar il-doppju ta' koppja anzjana f'Santa Lucia ser kun jista' japplika għal parol wara li jiskonta 25 sena ħabs. Dan wara li l-Qorti Kostituzzjonali preseduta mill-imħallef Joseph Micallef laqat ir-rikors li ressaq Vella f'Marzu ta' 5 snin ilu u sabet li qiegħed iġerrab ksur ta' drittijiet tiegħu. Dan għaliex il-liġi Maltija ma tagħtix lill-persuna li tkun ikkundannata sentenza ta' omur il-ħabs il-possibilità li tapplika għal tnaqqis fil-pena li tingħatalha jew li tapplika għal perol. Vella li ilu ftit aktar minn 7 snin il-ħabs instab ħati fl-10 ta' fral tas-sena 2000 li kien involut fil-qtil tal-miżewġin Geraldu u Giuza Grima wara li kienu għadhom kif waslu lura d-dar mill-festa ta' San Pawl fil-Belt. Il-koppja kienu nstabu mejtin f'gati bit-tejp imdawwar maħalqhom ma' nifsejhom u marbutin fl-appartament tagħhom f'Santa Lucia. Dan wara li bil-kompliċità ta' raġel ieħor, Vella li kien jgħix fl-istess binja prova jisraq mid-dar tal-miżewġin Grima. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qalet li waqt li tara fil-pena li ngħatat kienet riżultat ta' delitt aħrax. Il-qorti taraf ukoll li persuna li tkun instabet ħajtja tal-ħreġ diritti m'għandix titlef id-dinjità tagħha u jibqala' dejjem il-jett li tittama u li wara li tħallas ta' emilha tkun ikkunsidrata li talmet minn dan in-nuqqas u tinbidel mitriq li kienet qabdet. Kien għalhekk li ordnat li ma jluq il-25 sena ħabs, Vella għandu jitressaq qudiem il-bord tal-perol u jagħti rakkomandazzjonijiet tiegħu dwar jekk jistħoqlu xi benefika minn tnaqqis fil-pena.